Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin namlu dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni ta' Herikova u Varitiko. Fl-istess ħin magħna għandna il-familja Farrugia, il-koppja flimkien ma' wliedhom li qegħdin hawnhekk jirringrazzjaw l-Omna Marija għal 50 sena ta' ħajja miż-żewġa. Ejjew illum li qegħdin nagħmlu propjament il-festa ta' Sant'Augustin, dottur tal-Knisja. Sant'Augustin jistqar tar twisq sibtek, tar twisq ħabbejtek, ta' żagħżugħ li jagħmel it-tfittxija kollha tiegħu biex isib il-veru ferħ fil-ħajja tiegħu. U l-veru ferħ li l-bniedem isib jakkwistah meta jagħmel esperjenza tal-imħabba ta' Alla. U jiena ċertek li l-familja Farrugia u kull familja fija hemm dan għalaġġ din it-tfittxija għal ferħ veru. U l-ferħ veru ma jiġix mix-xejn. Il-ferħ veru jiġi mill-lotja tagħna lejn xulxin. Ejjew nitolbu biex f'kull familja ikun hemm il-preżenza ta' Alla. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew ħuti nitolbu maħfra lil Alla għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih inti mlejt lill-Isqof Sant'Augustin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaċċa għalik biss għajn tal-erf veru u nfittxu lilek biss missier l-imħabba qaddisa bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu li Tessalonikin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja ta' Tessalonika, falla l-Missier u l-Mulej Ġesu Kristu, grazzja lilkom u sliem. Aħna kull ħin niżuħħajr lil Alla minħabba fikom il-koll u niftakru fikom dejjem meta nitolbu. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom u fit-taħbit li ħireġ mill-imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. Aħna nafu ħuti li Alla iħobbkom u għażilkom. Għaliex l-Evanġelju tagħna lilkom ma kienx biss bil-kliem, imma wkoll bil-qawwa, bl-ispirtu u bil-persważjoni sħiħa. Intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal ġid tagħkom. Il-fidi li għandkom falla xterdet ma' kull imkien b'mod li aħna ma għandna għalfejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqgħa kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla ħaj u veru u tistennew ġejja mis-sema lill-Ibnu li huwa qajjem mill-imwiet Ġesu li ħelisna mill-kollha li ġejja. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Għannu lil Mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u li Tzjon bis-sultan tagħhom. Il-Mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin li sem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra
għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil fqajrin bir-rebħa. Il-mulej bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan hu l-ġieħ għal-ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-saltna ta' smewwiet għall-bnedmin u la intom ma tidħlu fija u lanqas tħallu lil ħaddieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibqra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem għar-reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja għomja. Intom tgħidu li jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toċ, imma jekk jaħlef bid-deb tas-santwarju ikollu jrott. Boloħ u għomja. X'inhu l-aqwa, id-deb jew is-santwarju li jqaddes id-deb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artal il-ħalfa ma toċ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artal ikollu jrott. Ja omja, x'inhu l-aqwa, l-offerta jew l-artal li jqaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-artal ikun jaħlef kemm bl-artal u kemm bli jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuq. Il-kelma tal-mulej. Evanġelu jkompli bil-kelma ta' Ġesu mela ħajkun kliemkom iva iva u le le. Ħafna drabi jeżjes fil-ħajja tagħna ikun hemm momenti fejn aħna nfixklu lil xulxin, veru. Fejn momenti fejn il-mod ta' kif wieħed tarah jgħix ir-relazzjonijiet tiegħu, il-mod ta' kif jeġixxi jiskandalizzana. Imma l-mulej Ġesu qed jgħidilna aqbżu dak l-ostaklu. Ejveżies il-ħajja fija ħafna ostakli bħal dak l-atleta li biex jirbaħ irid jaqbes l-ostakli. It-tfixkil fil-ħajja mhux qiegħed hemm biex li jaqtali qalbi, imma biex jien neleb dawk id-diffikultajiet, biex jien naraf nidħol aktar fija nnifsi u nara verament jien x'qiegħed infittex. Nagħtikom eżempju forsi ħafna minnkom qatt m'għandunajtu, imma inti ju dieħel fuq it-suntir tas-santwarju hemm dak il-labirint kbir. Drabi nieħu gost nara tfal iduru jiġru fuqu, imma aktar mit-tfal jiena ngħid kemm hu sabiħ kieku aħna nifhmuh, aħna l-kbar. Għax dak huwa labirint, il-labirint Kristjan. Mhux labirint pagan, normalment il-labirint ħafna drabi tibda triq, issejb il-blokk, ikollok terġa' toħroġ lura biex taqbad triq oħra. Il-labirint Kristjan fih iva d-diffikultajiet,
imma jekk inti ddur mad-diffikultà tibqa' miexi. Tibqa' miexi sakemm tasal fiċ-ċentru fejn hemm dik il-ħuta li jfisser il-ħuta il-kelmiet tal-Grieg iktus kienu jużawhom l-ewwel insara. Ġesu Kristu is-Salvatur tiegħi. Dan li jagħmel Sant Agustin li llum qegħdin niċċelebraw il-festa tiegħu. Sant Agustin kellu ħajja għal kollox imqalba. Saħansitra anke kellu tifel il-barra miż-żwieġ. Imma baqa' dejjem ifittex il-paċi ta' qalbu. Għax Alla jrid li l-bniedem jgħix fil-paċi. U meta jsibu fid-djarju tiegħu huwa stess jikteb u jgħidlu kemm kont iblaħ. Fittixtek il-barra miegħi, il-barra minni. U ma ntbaħħx li jint kont qiegħed fija. Ħafna drabi hawnhekk niżbaljaw eżjes. Għax infittxu l-ferħ veru, il-barra minna. Imma l-ferħ veru qiegħed fil-preżenza ta' Alla fina. U għalhekk huwa importanti li aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum insibu dawk il-momenti fejn kif jgħid Sant Agustin stess jagħtina parir sabiħ u jgħid idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għalaq il-bieb warajk. U li min jgħid il-kamra tiegħek ta' ġewwa? Hija qalbek, hija qalbi. Aħna mingħajr ma rridu jekk nirriflettu ftit fil-fond ta' qalbna hemm rokna li kważi ma nħallu l-ħadd jidħol fija. Anke fil-ħajja tal-familja nagħtu qalbna lil xulxin, imma hemm momenti fejn hemm ċertu żoni rokna fejn hemmhekk ma nħallikx tidħol. U Sant Agustin jgħid ibqa' nieżel fil-fond fil-qiegħ ta' qalbek. U tintebaħ li hemmhekk hemm nostalġija kbira għal Alla f'ħajtek. Ejjew nitolbuh il-Sant Agustin biex jenna, biex aħna nagħmlu bħalu, ninżlu fil-fond ta' qalbna u bħalu niftħu qalbna għal Alla. Jew ti jissaħna wkoll fiduċjusi li tassew il-mulej Alla jaċċettana, jismana, inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex b'kuraġġ tkompli twassal il-bniedem il-verità kollha tiegħek. Nitolbu għal dawk li għandhom poter, gvernijiet, sabiex huma jaħdmu vert sew mhux biex jaħdmu fuq il-bniedem, iżda biex jgħinu lill-bniedem jgħix fis-sliem u l-paċi. Nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin ibatu, mhux biss dbatija fiżika, imma anke morali, biex ma jaqtgħux qalbhom, imma jarfu bil-kuraġġ bħal Sant Agustin ikomplu jfittxu il-preżenza ta' Alla f'ħajjithom. Nitolbu għall-familja Farrugia u għall-familji kollha tagħna biex bl-interċessjoni ta' Omna Marija ikollhom kull barka mis-sema u hekk jikbru fl-imħabba u l-fedeltà tagħhom dejjem lejn xulxin. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna.
U Alla li bat lill-ibnek biex jurina t-triq tal-verità, għatina li nimxu fuq il-passi tiegħu biex naslu għandek fejn is-Saltan ilena u sliem. Int li tgħix is-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna nitolbuk ħenna rina mulej biex dan is-sagrament tat-tieba u l-imħabba tiegħek ikun għanina sinjal tal-għaqda u ta' rabta fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' Santu Wistin, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u nruddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li qegħdin jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelmu għana.
ejjew nidħlu fil-fond ta' qalbna. Ejjew nagħlqu l-bieb warajna u nintebħu li fil-fond ta' qalbna hemm il-preżenza ta' Alla ħaj fina. Ejjew nitolbuh ifejjaq il-ġrieħi tagħna, il-weġgħat tagħna. Ejjew nitolbuh biex jimla l-qalbna għal dak li aħna nixtiequ u li jew jixtieq għalina. U jridilna biss il-ferħ, is-sliem ta' qalbna. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna l-membri tiegħu ninbidlu f'dak li jirċivejna. Ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien tliet Ava Marietek nitolbu biex Umna Marija verament tkompli twassal lil bina Ġesu fil-familji tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.